Il-Gvern flimkien mal-Uffiċċju tan-Negozju tal-Familja u l-Malta Enterprise nieda inċentiv total ta' €1,000,000 sabiex isostni s-suċċessjoni tan-negozji tal-familja. Dan propju tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies mill-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli, fejn ġie spjegat kif permezz ta' dawn l-inċentivi in-negozji tal-familja se jingħataw assistenza u gwida biex ikunu jistgħu jippjanaw aħjar is-suċċessjoni tan-negozji tagħhom. Għalhekk negozji tal-familja li huma reġistrati se jkunu jistgħu igawdu sa massimu ta' €15,000 fuq perjodu ta' 3 snin. Il-Ministru Dalli qalet kif in-negozji tal-familja huma pilastri u sors ewlieni għall-ekonomija ta' pajjiżna. Irridu li n-negozji tal-familja jimxu minn ġenerazzjoni għall-oħra bl-aktar mod faċli possibbli. Qegħdin nagħmlu dan għaliex nemmnu fin-negozji tal-familja li wara kollox huma l-maġġoranza tan-negozji li għandna f'dan il-pajjiż. Fil-konferenza li saret anti-negozju tal-familja J. Martins li ilha taħdem mill-2005 u hija fl-ewwel ġenerazzjoni tan-negozju tal-familja, tkellem ukoll ir-regolatur mill-Uffiċċju tan-Negozju tal-Familja Dr. Joseph Gerata fejn saħaq dwar l-importanza tal-ppjanar għas-suċċessjoni għan-negozji tal-familja. Permezz ta' dawn il-flus ikunu jistgħu jakkwistaw professional consultancy, konsulenza professjonali, kif ukoll għajnuna minn medjaturi biex iwassluhom ħalli jfasslu pjan ta' suċċessjoni b'saħħtu sabiex dak in-negozju ikompli u jkun hemm kontinwità għal ġenerazzjoni li jmiss. Fl-istess konferenza ntqal kif huwa stmat li f'dawn l-aħħar 4 snin sa midħul fis-seħħ tal-liġi tan-negozji tal-familja, negozji tal-familja frankaw €23 miljun f'taxxa. Permezz tal-eżenzjonijiet mit-taxxa, dawn in-negozji tal-familja setgħu ikomplu jinvestu u jkabbru l-operat tagħhom.